Il-Partit Nazzjonalista kien kostret joħroġ stqarrija uffiċjali biex jiddefendi l-ġurnalisti tal medja tiegħu kontra attakk minn deputat Nazzjonalista stess. Jason sanat din fex fa' frenat kontra Net News wara li din il-kamra tal-aħbarijiet ma' rapportaċ dak li qal l-eks kap nazjonalista Simon Bozottil. Fist' arija fermata mis-segretarju ġenerali Francis Zamid Demek, il-Partit Nazjonalista nota t-takki li saru fil-medzi soċjali fuq Net News. Il-Partit Nazjonalista sejjaħ dawn l-attakki ġejjin, minn fejn ġejjin, bħala inġusti u nabli. Anki l-kap Adrian Delija attakka lil Jason Azzopardi fuq l ħarġliet fil-Partit Nazzjonalista. Awn min jaħdem għal paga tana, u lajxin tal-ġurnalisti u l-ħaddima tagħna, u hawn min iżeblaħ u jaħdem kontrihom saħaq Delija fuq il-profil tiegħu fuq Facebook fil-waqt li wera x'kiteb Jason Azzopardi. Il-ġlied bla fil-Partit Nazzjonalista ġimagħtejn u nofs qabel l-elezzjoni għall-Kap tal-Partit qed ikompli intensifika. Fil-fatt iż-żewġ fazzjoniet issa qed jiġġieldu għal kontroll tal-midja tal-Partit stess. Nar is-sibt Adrian Delia mar fuq Facebook b'ton urta tal-fatt li Bernard Grek li jaspira li tajjar l rasu u jkun u fil-pozizjoni tijaw ħataflu il programm tijaw tas sibt fuq l-istazzjon tar radju tal-Partit Nazjonalista. Dakinar Delia kien għal li hija ġurnata soħda l partit Nazjonalista għaliex Bernard Grek lan azbis kien għadu konfermat bħala kandidat tal kap tal-Partit Nazjonalista u diġa kien tħalla jaħta fil-programmi fuq ir-radju tal-istess partit.